Min din il-ġimgħa firxa bla preċedent ta' pensjonanti li bħalissa jirċievu l-pensjoni minima se jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom. Dan għall-ewwel darba f'25 sena. Il-Prim Ministru qal dan li l-20 ta' pensjonanti miġbura laqgħa organizzata mis-sessjoni pensjonanti tal-General Workers Union. Dawk li għandhom il-fuq minn 75 sena u li bħalissa jirċievu l-pensjoni minima se jaraw żieda ta' 8.92 € fil-ġimgħa, filwaqt li sezzjoni oħra ta' pensjonanti li għandhom inqas minn 75 sena se jaraw żieda ta' 8 € fil-ġimgħa. Huwa stmat li madwar 12,000 pensjonant se jirċievu din iż-żieda. Il-Prim Ministru ddeskriva din il-miżura bħala pass ieħor fil-ġlieda tal-Gvern kontra l-faqar fost l-anzjani li huma suscettibbli li jbatu minn livell ta' ħajja baxxa minħabba sfidi finanzjarji. Huwa sostna li l-bidla fil-mod kif il-Gvern qed inaqqas il-problema tal-faqar hija frott il-bidla li l-Gvern wiegħed sa mill-bidu tal-mandat elettorali tiegħu. U dan huwa possibbli għaliex Malta għandha ekonomija li ssaħħet f'dawn l-aħħar 3 snin. Irrimarka kif anke istituzzjonijiet internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali qed jirrikonoxxu li dan se jsaħħaħ is-sistema tal-pensjonijiet u jagħmilha iktar sostenibbli mingħajr ma tmur minn taħt xi faxxa ta' pensjonanti. Fostat ta' miżuri oħra l-Prim Ministru għamel referenza t-tibdil li kien hemm fl-att tas-Sigurtà Soċjali li permezz tiegħu 615 il-pensjonant, ħafna minnhom ex-ħaddiema tat-tarsna, raw żieda fil-pensjoni tagħhom. Lill il-pensjonijiet il-Prim Ministru fakkar kif ħafna anzjani raw il-kontijiet ta' dawlu lil ma jonqsu sa 35% u dan ukoll iħalli impatt kbir fuq il-but tal-anzjani. Il-Prim Ministru refera wkoll għal miżuri li bihom titjib il-ħajja tal-pensjonanti iżda mill-lat soċjali, fosthom dik tajnuna finanzjarja lil min jimpjega home carer, filwaqt li sostna li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jnaqqas il-lista ta' stennija għad-djar tal-anzjani li s'issa naqset bi 13%.